Qasab tas-sajd, bagalji tas-safar, flus u roti huma fost l-affarijiet li jiġu lura għand il-Pulizija wara li jsibuhom iċ-ċittadini. Bħud minnhom jispiċċaw jagħmlu snin fl-imħażen tal-korp fil-Furjana u għalhekk kull ftit żmien membri ta' bord apposta jiltaqgħu sabiex jaraw kif ser jiddisponu minnhom, kif qal is-Surġent Christopher Harmsworth. Dan isir wara li l-oġġett ikun ippubblikat għal darbtejn fil-Gazzetta tal-Gvern. Jekk dan ma jiġix għalih ħadd f'dawk l-ewwel 3 xhur, jerġa' jiġi ppubblikat fl-ewwel ta' April u jerġa' jingħata 3 xhur żmien oħra biex forsi jerġa' jinqala sidu. Jekk le, fl-ewwel ta' Lulju aħna nibgħatu għal min ikun sabu biex da jiġi ħalli jieħdu lura. Jekk lanqas min sabu ma jmur lura għalih, imbagħad ikun bord apposta li jiddetermina l-sit futur tal-oġġett. F'affarijiet li jmorru għand tal-karità jew hekk, imma dak imbagħad hemm bord jiddeċidiju kif jiddisponi minnhom. Eżempju jiena forsi bagalja tista' tingħata jenna fil-xi ħadd xi entità li jista' jagħmel użu minnha. Apparat teknoloġiku huwa fost dak l-aktar komuni li jintilef. Mobiles bħalissa, tablets, iPads, flus jiġu wkoll u kartieri, però issa qisna neqilbu iktar lejn affarijiet elettroniċi li dak li jkun jaqgħu warajh. L-affarijiet ivarjaw, jiġifieri jekk drones u affarijiet oħra kellna. U jekk min tgħaddilu minn moħħu li jsib oġġett u ma jieħdux fassa tal-Pulizija fi żmien 3 ijiem, dan jista' jiġi akkużat b'serq, kif spjegat is-Surġent Luis Camilleri. Kull min jitlef oġġett imur l-passa tal-Pulizija biex jagħmel rapport li intilef l-oġġett biex bekk jekk ikun instab ikun iktar faċli għall-Pulizija sabiex inkunu nistgħu nittraċċaw lis-sit proprja. Malli persuna tirritorna xi oġġett fl-assa, l-ewwel ma jsir huwa li l-Pulizija jiċċekkjaw kienx hemm rapport ta' xi ħaġa simili li ġiet irrappurtata Mitlufa permezz ta' sistema apposta. Għall-Pulizija tad-Distrett tara jekk kienx sar rapport rigward dak l-oġġett li nstab bħala mitluf. Jekk jirriżulta li huwa mitluf minn xi ħadd jibgħatu għal dik il-persuna u tingħatalu u jinformaw lil min sabu li sidu nstab. Jekk le wara 7 ijiem li jkun ilu l-assa tad-distrett jiġi id-depo u jibda proċess. Dokumenti bħal passaporti u karti tal-identità li jinstabu jiġu kkuntattjati l-persuni detenturi tad-dokument. U jekk hemm il-darba dawn ikunu ta' nazzjonalità barranija, dawn id-dokumenti jiġu mgħoddija lill-ambaxxata rispettiva.